Fil-katakezi tagħna llum fuq is-saċerdoti sistiji se nkomplu nirriflettu fuq l-ittra li l-Papa Giovanni Paolo II fl-1986 kiteb dwar il-kurat ta' ars, illi anka il-Papa reġa' qabad din il-figura biex jippreżenta l-saċerdoti u l-Knisja kollha llum bħala mudell tal-ħajja saċerdotali. Fl-aħħar katekesi tagħna rajna hekk xejn Giovanni Paolo II f'din ittra dwar il-Ministeru tal-Predikazzjoni u tar-Rikonċiljazzjoni fil-ħajja tal-kurat ta' ars. Illum se naraw ftit anke l-aspett tal-Ewkaristija u l-identità saċerdotali jekk ikun l-ħin. Il-Papa jinnota li f'San Ġwan Marija Vianney ħanidu hekk kellu din l-istrateġija pastorali. Il-predikazzjoni li twassal għal fidu u l-konverżjoni, il-konverżjoni li tasal għas-sagrament ta' rikonċiljazzjoni, il-imbaddin twassal għall-Ewkaristija, twassal għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U għal-daqstant fil-ħajja tal-kurat ta' ars dawn it-tlet elementi kienu tlet prioritajiet ħanidu hekk fil-missjoni saċerdotali tiegħu, tlet pilastri li fuqha bena l-pastorali tiegħu, il-predikazzjoni, il-rikonċiljazzjoni u l-Ewkaristija. Il-Papa jinnota li fil-ħajja ta' San Ġwan Marija Vianney l-Ewkaristija kienet tassew iċ-ċentru tal-ħajja spiritwali tiegħu u tal-appostolat tiegħu. Anka l-Konċilju Vatikan II esistej fil-Lumen Gentium kemm Sacrosanctum Concilium jurina kif il-qudies l-Ewkaristija hija l-qofol, il-fonti lajn u l-qofol u l-quċċata. Fonset kull minnet tal-ħajja nisranija. U jekk hija tal-ħajja nisranija kollha u jekk hija tal-Knisja kemm hija aktar tas-saċerdot. Is-saċerdot li fil-ħajja tiegħu propju Giovanni Paolo II kien ħobb jinsisti ħafna fl-ittri tiegħu l-saċerdot illi is-saċerdozju huwa frott tal-Ewkaristija u l-Ewkaristija frott tas-saċerdozju. Jiġifieri hemm rabta intrinsika bejniethom l-Ewkaristija u s-saċerdozju li jitwaffqu fl-istess mument fl-aħħar ċena, f'dil-lotja ta' maħabba kbira tal-mulej. Allura rridu nistaqsu eżisti kemm l-Ewkaristija fil-ħajja tagħna s-saċerdoti fil-verità hija l-qofol. Mhijiex appendix, mhijiex plus, mhijiex meta għandi l-ħin, immija l-qofol il-ħajja spiritwali tiegħi verament insib fil-qofol l-Ewkaristija. Kemm il-quddies li s-saċerdoti jiċċelebra kuljum, kemm il-quddies li s-saċerdoti jiċċelebra kuljum, tassew issir il-qawwa tiegħu matul il-ġurnata. Il-qawwa spiritwali għalih, però anke l-qawwa apostolika. Min fejn is-saċerdot se jġib il-qawwa biex jevanġelizza? Min fejn is-saċerdot se jġib din il-qawwa biex iwassal il-Kristu? Fih innifsu fid-djufija tiegħu, il-qawwa tal-istudju tiegħu, il-qawwa tat-teknoloġija li poġġi l-fiduċja tiegħu fiha, għax istandu l-mezzi iktar moderni allura ħajasal iktar, huma kollha affarijiet li huma validi, però l-qawwa vera tiġi minn Ġesu nnifsu. Il-qawwa vera tiġi minn Kristu fl-Ewkaristija. Minn as-saċerdoti li tjara filli iċ-ċentru tal-ħajja spirituali għalih nifsi l-Ewkaristija, però anke l-qawwa apostolika tiegħu tinsab fl-Ewkaristija mqazza. Il-kurat ta' ars li ħanida forsi b'mod tinstema kera, però biex nifhmuha kien ossessjonat fuq l-Ewkaristija. Hekk kellu dan is-sens kbir ta' din il-qawwa, din il-preżenza, kien ħobb jgħidha l-kliem. L-imejjel kollha tajbin fl-imkien ma jitqablux mas-sagrifiċċju tal-quddiesa, għax huma l-imejjel tal-bniedem. Imma l-quddiesa hija emil ta' Alla. Hekk nerġgħu nisimgħuha ħalli nifhmu jekk idilna l-imejjel kollha tajbin fl-imkien ma jitqablux mas-sagrifiċċju tal-quddiesa għax huma emejjel tal-bniedem. Imma l-quddiesa hija emil ta' Alla. U kemm għandna bżonn eżisti aħna nħarsu lejn l-Ewkaristija l-ċelebrazzjoni tal-quddiesa b'dan mument. Hekk b'din l-attitudni huwa l-emil ta' Alla huwa Kristu li qed jaħdem fil-persuna tas-saċerdot u fil-kongregazzjoni, fil-komunità miġbura biex tiċċelebra l-Ewkaristija. Hija emil ta' Ġesu qabel ma hija emil tal-bniedem. U jekk hija emil tal-bniedem huwa emil tal-bniedem fi Kristu. U allura l-imejjel kollha tajbin li stemel il-bniedem kollha ma jistgħu qatt jitqablu maċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Għax dik emil ta' Alla, dik fiha l-maħabba perfetta. Dik fiha l-qawwa totali. Kemm aħna nemmnu verament, kemm bħala saċerdoti, però kemm ukoll bħala lajċi. Li mmorru l-quddiesa hija l-emil ta' Alla. L-ikbar ħaġa li ġratlek illum illi rċevejt il-Kristu fl-Ewkaristija. Ikbar milli kieku ma nafx ġaralek, minn kieku rbaħt ma nafxiex, minn kieku ħadd promotion, minn kieku għamilt xi suċċess fil-karriera tiegħek.
Temmen li l-ikbar ħaġa illi ġratlek illum hija li tqarbint. U temmen li l-ikbar disgrazzja li kellek illum li ma tqarbinx. Aħna forsi għedna ma wasalniex esistijaj illi napprezzaw din l-esperjenza qawwija ta' Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. U rridu niftħu għajnejna għaliex jekk aħna l-insara u insara kattoliċi, x-xitan jirnexxielu jqarraqna billi l-Ewkaristija hija t-tieni post, it-tielet posti u post marġinali f'ħajjitna, allura jkun rebħinna kollox. Jkun rebħinna kollox. Għax jekk joħdulna l-Ewkaristija joħdulna kollox. Mingħajr Ġesu maħna xejn. Saċerdot mingħajr l-Ewkaristija ma huwa xejn. Jisir bniedem funzjonali, jista' jkun l-ikbar social worker, però ma jkun saċerdot. Jista' jkun l-ikbar psikologu, imma ma jkun saċerdot. Jista' jkun l-ikbar counselor, imma ma jkun saċerdot. Saċerdot huwa dak li verament itwassal li Kristu primarjament fl-Ewkaristija mqazza. Il-kurat ta' Ars jgħid sentenza oħra fejn tidħol is-saċerdot l-Ewkaristija li ta' min jirrifletti fuqha jgħid il-kawża tas-saċerdozju l-għaxk hija nuqqas ta' attenzjoni lejn il-quddiesa. Forsi ngħidu statement ġenerali, min jaf. Ma naqbdux narmu l-erf ta' Alla fil-qaddisin tiegħu għall-erf tal-bnedmin, għall-opinjoni tal-opinjonisti u tal-professjonisti. Tal-qaddiesi tgħidilna il-kawża tas-saċerdozju l-għaxk hija nuqqas ta' attenzjoni lejn il-quddiesa. Nasib hawnhekk iftakru wkoll eżist saċerdoti wkoll fil-klim li jgħid San Carlo Borromeo li naraw fl-uffiċċju tal-qari fil-festa tiegħu. Meta qed jevalwa żjara pastorali tiegħu fid-djoċesi u jagħmel tħeġġiġ is-saċerdoti imma int kif qed tħejruhek biex tiċċelebra l-quddies. Int kif qed tħejruhek biex tiċċelebra l-quddies bħala saċerdot. Kemm qed tipprepara ruħek għall-quddiesa u kemm qed tibqa' f'mumenti ta' ringrazzjament wara l-quddiesa. Jew il-quddiesa ssir ġest parti mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum, imma mhux l-iktar mument importanti fil-ġurnata, allura titħejja lih u tibqa' tikkontemplah. Il-mod kif inqazzu mhux biss itħejja u fit-tħejja nixtieq nagħmel anke ftit jekk osservazzjoni lil ħutna l-lajċi. Kemm tagħtu ċans lis-saċerdoti ħejruhu biex iqaddes. Anka il-mument li intom tfittxu is-sakrament ta' rikonċiljazzjoni. Sfortunatament dan il-qrar aħna ħallejni eżatt qabel quddiesa. Allura s-saċerdot laqas għandu ħin biex jeħiruhu ħalli jkun jista' joħroġ iqaddes. Għax irtibqa' jqarar sal-aħħar sakemm iddoq il-qampina biex joħroġ il-quddies. Naħseb anke jeżisti ħuti lajċi. Hemm bżonn li nikbru nimmaturaw kif aħna nħobbu ngħinu s-saċerdoti jkunu saċerdoti. Ċertament li wieħed titqarrar tagħmel ħaġa tajba mhux tagħmel xi ħażina. Però għandu bżonn is-saċerdoti ħejruhu għal dak li se jqaddes. Għaliex inkella riskju jkun li l-ħaġa titieħed brutina u l-attenzjoni allura titonqos. Fl-attenzjoni rridu ngħidu wkoll mhux biss it-tħejja manka ċelebrazzjoni fi anfisha Ġwanni Pawlu Tieni meta kiteb l-enċiklika fuq l-Ewkaristija u anka meta mill-Vatikan ħareġ dokument dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa biex issir b'dinjità irridu nagħtu każ din. Nagħtu każ l-abiti sagri, nagħtu każ l-affarijiet liturġiċi, nagħtu każ tal-Knisja li tkun verament f'dinjità il-mod kif aħna din inqazzu għaliex kollox xejn eżistijej. Tnaqqar minn hemm, tnaqqar minn hawn, tispiċċa ma jifdal xejn eżistijej. U noqogħdu attenti li ma nkunux saċerdoti aħna stess li nkunu ħatja tal dan it-tnaqqir għal raġuni u oħra. Mhux qed ngħid li għandna torti għandna raġun, imma noqogħdu attenti li r-responsabilità tagħna ma nfarfruwix għaliex is-saċerdot huwa l-ewwel wieħed li huwa responsabbli għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U jifhem f'dak li qed jagħmel, l-istess il-mod kif inqazzu. Il-quddies eżisti l-ewwel ħaġa minn marbuta, mhix marbuta mal-figura karizmatika jew le tas-saċerdoti, marbuta ma' Kristu. Il-quddies meta ħadd, il-quddiesi ta' Ġesu, il-quddiesi tal-Knisja. Allura importanti li noqogħdu attenti li mhux mill-quddiesa nagħmlu xew, li mhux mill-quddiesa nagħmlu protagoniżmu tal-istess saċerdot li jkun jitqaddes. Ma qazzu bħafna umiltà li qed nirrappreżentaw il-Kristu fina f'dak il-mument u l-attenzjoni li tkun Ġesu. Ġesu, mhux aħna, Ġesu. Li rid toħroġ fi kliemna, però mhux biss. Li toħroġ fl-attitudni tagħna sħiħa fiċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Għax aħna qegħdin niċċelebraw il-misteru ta' Kristu, mhux il-misteru tagħna, mhux lilna nfusna qed niċċelebraw aħna, mhux niċċelebra dak li jien ngħaddi minnu fil-ħajja tiegħi.
fis-sens li isni arawni tħassruni, simaw jinx nagħmel, ġifieri qed niċċelebraw dak li aħna ngħaddu minnu f'Ġesu, imma Ġesu rid ikun iċ-ċentru, il-poplu Alla Kristu li għandu bżonn, lilu rridu nagħtuh fil-persuna tagħna, fil-ħajja tagħna, fil-kelma tagħna, fl-eżempju tagħna. Importanti ħafna sisti li ma nkunux laxki allura fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudies, li konna moħħna hemm, li mhix dejjem faċli xi aħna bnedmin, imma nitolbu l-grazzja maħbubin tiegħi biex verament moħħna u qalbna jkunu hemm meta aħna nkunu qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija, li nkunu konxi li verament maqudin ma' Ġesu fis-sagrifiċċju tiegħu tal-Kalvarju.